Lorenz Gonzi nnifsu f'intervista s-sibt flaxija konferma li tneħħija taż-żieda ta' 500 euro totbiss għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fir-Rabat Joseph Muscat tenna l-weda li bil-kontra jekk ikun fdat bit-tmexxija tal-pajjiż, l-ewwel deċiżjoni tiegħu tkun dik li jneħħi din iż-żieda. Pajjiżna jrid jiffoka fuq il-prijoritajiet veri fosthom il-qagħda ekonomika u finanzjarja. Il-konsern tagħna huwa illi bħalissa il-Prim Ministru fuq dawn l-affarijiet għandu jkoħsibu, mhux fuq il-kwistjonijiet interni tal-partit tiegħu. Il-Partit Laburista jrid jaħdem biex inaqqas il-waiting lists, biex itejjeb l-edukazzjoni, biex jinħoloq ix-xogħol u biex il-ħaddiema jkollhom kundizzjonijiet ta' xogħol tajbin. Joseph Muscat fakkar kif il-Partit Laburista fil-jum tal-budget stess kien wissal lill-Gvern li l-figuri li ppreżenta ma kinux jagħmlu sens. Konnednilu lill-Gvern dawn il-figuri li qed tippreżenta ma jagħmlux sens. Jew qed tara li ħad tiġbor wisq flus, jew inkella qed tara illi ħad tonfoq iż-żejjed. Is-somom tiegħek ma jgħoddux. Mar Brussell issa ċaru tont, u Brussell qalulu l-istess kliem illi qednielu aħna. Il-Gvern issa qal li se jnaqqas in-nefqa tiegħu b'40 miljun euro. Lorenz Gonzi issa huwa fl-obbligu li jispjega minn fejn se jaqta' n-nefqa tiegħu. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista huwa lest li jservi. Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja mill-poplu ħajkun safe għal dan il-pajjiż. Gvern ġdid ħajkun safe għal jobs, safe għal business, safe għal familji, safe għall investiment, safe għaż-żgħir, safe għal middle class u safe għal middle. Fl-interess tal-istabilità għal Joseph Muscat, il-Partit Laburista mhux se jaġixxi b'mod politiku partiġjan, iżda se jħares lejn x'hemm bżonn għall-pajjiż. Dak huwa dak li gwida lil Partit Laburista sal-lum u dan huwa dak li se jkompli gwidah fil-jiem, ġimgħat u x-xhur li ġejjin.